6 ta' Novembru, Beata Giuseppa Naval Girbe, Verġni Karmelitana sekulari, għexet bejn l-1820 sal-1893. Josefa Naval twildet fil-11 ta' Diċembru f'Alġelmesi, provinċja ta' Valencia fi Spanja. Hi kienet il-kbira mill-5 ulied ta' Francesco Naval u Giuseppina Girbe. Kienet familja spiritwali ħafna u għalhekk ħadet trobbija ta' valuri sodi u insara. Għad li ma marritx skola, talmet taqra u tikteb u kienet taf tirrakma ħafna. Ta' 13 sena omma mietet u huma marru joqogħdu man-nanna. Għenet lil missiera jrabbi lil ħuta iżgħar minna. Aktar ma kibret, iżjed saħħet id-devozzjoni tagħha lejn Ġesu Kristu Sidna u lejn il-Verġni Marija. Bid-direzzjoni tal-kappellan tal-parroċċa ta' 18 sena ikkonsagrat lilha nnifisha lill-Alla u għamlet il-vot tal-kastità perpetwa. Fil-mixja tagħha ta' qdusija iddedikat ħajjitha lill-Alla u għedet lis-servi lill-Knisja u lill-Proxmu. Bdiet tlaqqa nisa f'dara biex tallimhom ir-rakmu u waqt dawn il-lezzjonijiet kienu jaqraw kodba spiritwali u jiddiskutuhom. Għalmithom il-katekiżmu u kienet tisħaq ħafna fuq l-importanza tat-talb u l-meditazzjoni. Kienet bniedma ta' ħajja interjuri profonda ta' talb u meditazzjoni. Kienet dejjem tirrepeti kemm hu importanti li wieħed jiltaqa' ma' Alla fit-talb kuljum sabiex ikun jista' jgħix aħjar ħajtu u id-diffikultajiet li jiltaqa' magħhom. Kienet ukoll ixxerret id-devozzjoni lejn Ġesu fl-Ewkaristija. Fil-parroċċa bdiet tipprepara lit-tfal biex jirċievu l-ewwel tqarbina. Tlaqqa tfajliet qabel jieħdu l-istat tagħhom ta' nisa miż-żewġa u ommijiet jew reliġjużi. Giuseppa daħlet mat-terza ordni tal-Karmelu u l-komunità lajka tagħha kienet taqa' taħt is-supervizjoni tal-Patrijiet Karmelitani tal-Provinċja ta' Valencia. Saħħitha bdiet sejra lura u mietet ta' 72 sena f'dara f'Alġemesi fl-24 ta' Ottubru tas-sena 1893 wara li rċeviet is-sagramenti mqazza. Kienet midfuna bl-abiti Karmelitani. Fl-20 ta' Ottubru tas-sena 1946 il-fdalijiet tagħha tpoġġew f'tebut tal-ħġieġ u ittrasferewhom għall-Knisja Parrokjali ta' San Ġagbu fejn kienu esposti għal venerazzjoni tal-fidili. Il-Qaddiż Papa Ġwani Pawlu II għamilha venerabbli f'Jannar tas-sena 1987 u fil-25 ta' Settembru tas-sena 1988 ibbeatifika. Il-Beata f'ħajjitha kienet mudell ta' qdusija u kienet dejjem tirrepeti qaddes lilek innifsek u lill-oħrajn. Din li ġejja hija kwotazzjoni tal-Promotur Ġenerali tal-Fidi Monsignor Petti fil-konklużjoni tal-eżami tal-konsulenti teoloġiċi. Giuseppa Naval Girbe hija eżempju eċċezzjonali ta' kif wieħed imexxa ħajtu bil-qdusija fid-dinja sekulari. Hija mudell tal-ħajja Kristjana fis-sempliċità erojika tagħha, mudell tal-ħajja parrokjali. Il-ħajja sħiħa tagħha turi kif wieħed jista' jilħaq il-qdusija fl-istati kollha tal-ħajja f'konsagrazzjoni totali lill-Alla u imħabba bla egoiżmu lejn l-aħwa anki waqt li tgħix fid-dinja. Kienet mara mingħajr doni straordinarji, eċċezzjonali fis-sempliċità tagħha u bint il-poplu. Hija wettqet id-doveri tagħha b'fedeltà fiċ-ċirkustanzi ordinarji tal-ġurnata tax-xogħol tagħha. Din li ġejja hija silta mid-digriet dwar il-virtujiet erojċi tal-Beata Giuseppa Naval Girbe f'3 ta' Jannar tal-1987.
Peress li l-parroċċi b'ċertu mod jirrappreżentaw il-Knisja viżibbli stabilita fuq l-art, Giuseppa l-Għaddejja ta' Alla qiset il-parroċċa tagħha bħala omma fil-fidi u fil-grazzja, bħala tali ħabbita u servita bl-umiltà u bi-spirtu ta' sagrifiċċju. U għal din ir-raġuni uriet lil kappillan tagħha venerazzjoni sinċira u fdat ruħha fid-direzzjoni spiritwali tiegħu. Kienet tara li l-amara li tintuża l-liturġija kienet fi stat tajjeb, li tinżamm nadifa u kurata, l-istess l-artali, kuljum kienet tmur fil-knisja parrokjali biex tieħu sehem fis-sagrifiċċju ewkaristiku, imma kienet partikolarment notevoli għall-appostolat intelligenti u produttiv tagħha li hija dejjem wettqet bil-kunsens tal-qassisin tagħha li lejhom kellha rispett assolut u ubidjenza. Konvinta kif kienet li l-Kristjani għandhom ikunu l-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja, hija ma kienitx kuntenta li tipprattika l-virtujiet fid-dar, pjuttost ridet twettaq kompletament il-kman tal-mulej li qal: ħalli d-dawl tiegħek jiddi quddiem il-bnedmin sabiex ikunu jistgħu jaraw l-emejjel tajba tiegħek u jagħtu glorja lil missierek tas-sema. U hekk hija fitxet kull opportunità biex ixxandar il-Kristu bil-kelma u bl-emil, kemm lil dawk li ma jemnux sabiex tiġbidhom għal-fidi kif ukoll lil dawk li kienu jemnu sabiex tagħtihom istruzzjonijiet li jikkonfermawhom u jinkoraġġuhom biex jgħixu b'qawwa akbar il-fidi tagħhom. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħha hija qalmet lil fuqra u l dawk kollha li kienu jmorru għandha. Hija rrestawrat il-paċi fil-familji miksura. Hija organizzat laqgħat tal-ommijiet fid-dar tagħha biex tgħinhom fil-formazzjoni nisranija tagħhom. Hija resqet lura lejn it-triq tal-virtu lin-nisa li kienu ħarġu l-barra minnha u ssied b'mod prudenti lil midinbin. Madankollu il-ħidma li fuq affokat l-attenzjoni u l-enerġija tagħha kienet dik ta' istruzzjonijiet liż-żgħażagħ f'dak li kellu x'jaqsam mal-ħajja tal-fidi. Għal-fini tagħhom hija fetħet fid-dar tagħha skola tar-rakmu b'xejn li għaliha kien hemm attendenza numeruża. Il-kamra fejn kienu jaħdmu saret il-post ta' laqgħat fraterni u ċentru ta' talb fejn Alla ġie imfaħħar u fejn ġiet spjegata u żviluppata l-iskrittura mqazza u l-veritajiet eterni. Bħala hawn kollha mħabba, din il-Għaddejja ta' Alla ħadet ħsieb lis-segwaċi tagħha u ħejjithom għall-ħajja. Hija kienet mudell ta' mħabba ferventi għal Alla. Kienet fanal li minnu ħareġ dawl u sħana u eżempju li leq b'diversi modi ta' fidi ħajja u kuraġġuża ta' mħabba li ma titkabbarx u ta' sottomissjoni ferriħa għar-rieda ta' Alla u tas-superjuri tagħha. Giuseppa hija mfakra għal kura bla limiti tagħha għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Hija spikkat għal prudenza partikolari tagħha, għall-umiltà, il-faqar, is-silenzju u l-paċenzja li hija dejjem ipprattikat minkejja numru ta' ostakli u diffikultajiet. Il-fervur li hija kkultivat fil-ħajja ta' ġewwa tat-talb u l-meditazzjoni u l-paċenzja tagħha waqt il-provi kienu magħrufa sew, kif ukoll kienet l-imħabba tagħha lejn l-Ewkaristija u lejn il-Verġni Marija u l-Qaddisin. Dan il-mod il-Għaddejja ta' Alla għenet biex tinbena il-komunità parrokjali tagħha. Skont l-eżempju mill-isbaħ ta' din il-bejata tal-lum, nitalmu li fir-rigward tal-parroċċi tagħna għandna nagħmlu l-għażla li ma nkunux kuntenti nduru ma' nfusna, medijin bina nfusna, nieħdu gost għax tagħna f'tagħna, imma għandna noħorġu nwasslu l-aħbar it-tajba, noħorġu niltaqgħu man-nies fejn qegħdin, noħorġu nfittxu lil min tbiegħed mill-Knisja, min b'xi mod inqata minn mal-komunità, min m'għadux jemmen, kif ukoll min qed ibati waħdu u forsi id-batija tiegħu ħadd ma jaf biha. Dawn ukoll għandhom ikunu eżiż ħafna għalina. Hekk għamel Ġesu meta ltaqa' ma' Mattew, ma ltaqax miegħu fit-tempju imma fuq il-mejda tat-taxxi. Hekk kallem Ġesu meta kien hemm min skandalizza ruħu għax kien jiekol mal-pubblikani u mal-midinbin. Għalilhom it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda, mhux lil ġusti ġejt insejjaħ iżda lil midinbin.
nitolbu l-Mulej biex ikollna dejjem mhux biss qalb miftuħa għal kulħadd imma ħeġġa biex inwasslu l-imħabba ta' Alla wkoll fejn bniedem ikun qata' qalbu minnha. U jien qed nilqa' l-isfidi li titlob minni il-missjoni li nxanda lil Kristu fil-komunità fejn ngħix. Qed nipprovi nagħti servizz kif nista' lill-komunità parrokkjali tiegħi. Nuri rispett u sottomissjoni lejn is-saċerdoti li b'xi mod Alla rrid jagħtini f'ħajti. Nipprova nressaq lura lejn Alla lin-nies li tbedu minnu. Kemm nos u nitlob għall parroċċa u għall parruċċjani tiegħi b'impenn u b'fervur. Talba, o Alla, permezz tal-ħmira l-ġdida tal-Vanġelu, inti ssejjaħ irġiel u nisa u tagħtihom is-seta li jservuk fedelment fil-ħajja sekulari. Għatina li jistgħu fedalment nimitaw l-eżempju tal-Beata Giuseppa Naval Girbe u bl-interċessjoni tagħha naħdmu bla għeda bħala nsara veri biex nibnu is-saltna tiegħek billi naqdu sewwa id-doveri tagħna fid-dinja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.